Walla darba l-programm huwa mistoqsijiet minnaħa tagħkom, ma jistax ma jkunniex mistoqsijiet lil-min jgħaddilna dawl l-ilma. Waħda mill-mistoqsijiet illi qamet illi tagħmel ħafna sens Jace. Meta tiġi wasal fil-punt li tibda tagħti l-madum, ġifieri ħatala l-pajpiet kollha li jkunu għaddew minn taħt l-art, ġifieri tal-ilma tad-dranaġġ. Isiru xi testijiet qabel isir dak il-lejer tal-madum li ma jistax mollu rabih. Ija mela bħala testijiet ovvjament isiru dejjem. Il-test li namlu huwa one għal plumbing, għal pajpiet tal-ilmu biex niftehmu. Biex tara li m'għandha li nsew xi. Eżatt, naraw il-joints li nkunu weldjajna huma m'hemmx leakages fihom u nikkonfermaw li x-xogħol huwa tajjeb u kif suppost. Isiru sekwenza ta' erba' testijiet fl-ewwel sija, wieħed kull kwarta, dejjem inkunu qed nipperġjaw l-arja u dejjem nippressaw il-pajpiet pressures iktar għolin minn kemm tkun ħa taħdem is-sistema. U fl-aħħar wieħed inħalluhom bad tal-24 sija. Wara dawk l-24 sija niċċekkjaw il-gauges naraw li kollox sew, nagħtu l-go-ahead lil tal-madum li jista' jibda jwaħħal. Jiġifieri biex inserħu ras anke minn kitbinna, jekk il-plumber, l-elektrician tiegħek mhux qed jagħmel dak testijiet, inkwieta ftit, mhux hekk qabel. Ifhem, l-iktar li tinkwieta għax wans li tfajt il-madum, jekk kien hemm xi ħsara, jgħin naf anke jkun hemm tal-kis jkun qed jaħdem mhux tal-kis biss kulħadd jista' nkunu aħna stess. Irfixna xi pajp u qatilna xi mazza fuq xi pajp, naf tal-kis waqqa xi tafla fuqu. Dawn affarijiet li jiġru fuq is-sajts. Issa tivverifika li x-xogħol għadu tajjeb. Qabel ma tpoġġi l-madum għax wara tpoġġi l-madum u jkun tulejt it-tarġ taqla kollox. Mhux tulejt mhux iżi laqqas ħaddaħħal iktar spejjeż. Issa, mela lestajna kull imkien, bdejna ngħixu fih il-post għaddit sena sentejn naf. Għandu wieħed tiegħi mistoqsija oħra li qas ġitni f'moħħin ukoll, issa nagħmlu maintenance ta' kollox. Imma s-sistema ta' dawlu l-ilma għandha bżonn maintenance hemm xi affarijiet li nistgħu nagħmlu. Fil-verità maintenance hemm għalija wkoll hija preventive maintenance biex inti ma tmurx darba d-dar innaf mallek id-dawla x'għandek loose connection u tista' taħraq lek anke appliances u ġieli saru anke ħruq ta' djar fl-istess ħin. Idealment li darba f'sena mqar li tagħmel checks, nagħmlu checks tal-distribution boards fejn niċċekkjaw bl-infrared camera, ħabba xi loose connections. Dawk jibdu jinħallu wieħedhom huma. Eżatt, dawk il-vibrations li jkunu għaddejjin tad-daw stess, il-vitiġ li hemm tendenza li jinħallu. Għalkemm nittorkjawhom bħala viti xorta, hija recommended anke mir-regulations. Li darba f'sena jisru dawk it-tip ta' testijiet. Sewwa. U biex neħu idea, ġifieri ovvjament ma nistax nagħtu indikazzjoni ċara, ma diha xi ħaġa li tiswa ħafna flus jew hija xi ħaġa. Le, mhix kwistjoni ta' xi ħafna flus. Appartament normali, mdaqqas normali jew dar żejra. Normalment tuħuqsu bejn sija satejn xogħol. Mhux qed nitkellmu xi flus ta' barra minnha 50-60 euros. All right, mbagħad ovvjament jekk tikber id-dar dan. 50-60 euro naħseb illi tkun idea tajba illi tqabdu lill-elektrician jew il-plumber tagħkom biex jittestjalkom lis-sistema ta' dawlu l-ilmada sew u anke għax aħna dejjem nitkellmu fuq liko meta inti qed naqqas milli toqgħod terġa' taqra u kisser dejjem qed naqqas ħafna mill-ambjent ukoll.